Jidher li l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa WHO bidlet il-ħsieb tagħha dwar l-użu tal-maskri u issa qed tgħid li dawn jistgħu jkunu utli biex titrażżan l-imxija tal-COVID-19. Sostna dan il-professur Wojtek Petracek, ir-rettur tal-Università Teknika ta' Praga fir-Repubblika Ċeka, f'kollegament mal-programm NetLife. Il-professur Petracek qal li issa WHO qed tgħid li l-maskri jistgħu jgħinu bħala mezz ta' protezzjoni biex dawk li huma infettati u ma jafux meta jilbsu il-maskra ma jkunux qed ixerdu l-virus ma' ħaddieħor. Petracek jus bħala awtorità f'dan is-suġġett, tant li diversi networks internazzjonali tal-aħbarijiet qed jinkluduh fuq l-istazzjonijiet tagħhom biex jippreżenta l-ħsibijiet tiegħu dwar l-użu tal-maskri protettivi. They changed their minds after 5 days, so I think they are at this moment saying that it's useful, just as I said, to protect other people because the droplets are caught in the fabric of masks. Il-professur Petracek jemmen li l-użu tal-maskri għadu mhux obbligatorju għaliex il-gvernijiet jidhru li qed jirreżistu milli l-pajjiżi jgħaddu għal din il-miżura b'mod obbligatorju. That depends of course on the position of governments. But the WHO, I think they already changed their mind and they are saying that it's useful. Jidher li dan għandu mill-verità, hekk kif matul il-konferenza tal-aħbarijiet li saret filgħodu, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li għalissa mhux il-lok li jitlibsu l-maskri mill-pubbliku. Fis-soċjetà Maltija, il-persuni jilbsu l-maskri biex ma jtux il-ħadd ieħor, noħorġu rakkomandazzjoni aħna u mbagħad x'tip ta' maskri wkoll wieħed ikun irid juża. Għalissa għadna ma wasalniex f'dak l-istadju jekk naslu hemmhekk inkunu nistgħu inwasslu l-messaġġ kif qegħdin inwasslu llum dal-messaġġ fuq il-każi li għandna llum. Kien iċwiereb Net News.